Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Spiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal laqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom il-koll u disa se nofruha għall-irwieħ ta' Giuseppe Carmenu Sammu li kienu mietu fit-traġedja tal-Kamra tan-Nar ta' Santa Caterina iż-Żurriq. Nilqgħu fostna wkoll l-emigranti tagħna barra li nilqgħu lilkom eżis pellegrini li tiġu hawn kull nhar terba. Lill-immigranti tagħna nsellmulhom dawk ta' Sydney, ta' Melbourne, speċjalment fis-santwarju ta' Bacchus Marsh. Emigranti oħra li jsegwuna mill-Amerika u mill-Kanada u persuni oħra li jsegwuna mid-djar tagħhom. Nitolbu għal persuna partikolari li llum għandha intervent delikat Mater Dei biex il-Madonna ta' Pinu tidħol għal dejn il-persuna u għal-morda kollha tagħna. U tiegħu nar fuħtijietina biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija den Verġni, l-anġili u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex jitolbu għalija. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna rnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina nitolbu. U Alla fil-pjan tiegħek tal-aġeb mill-ġuf tal-Verġni Marija qisu minn kamartu ħareġ l-arus tal-Knisja Ġesu Kristu l-isbaħ f'ostuliet il-bnedmin. Għat-talb tal-om glorjuża tiegħu għati jena u slim lill-popli kollha u dawwa qlubna bid-dija ta' qdusitek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, gwaj għall-Assirja, il-ħatar ta' qadbi u l-asluġ fil-qilla tiegħi. Għall-poplu midej jien nibatu u kontra l-ġens tat-tarija tiegħi jien ordnaru. Li jħarbtu bl-ħniena, jaħtaflu l-priża u jaffeċ fuqu bħat-tajn tal-art. Imma hu ma jifhimix hekk u f'qalbu ma jdirlux hekk għax f'qalbu għandu li ħarbat u jeqred ġnus fuq ġnus. Għax hu qal bis-saħħa ta' jdejja għamil dan u bl-għaqal tiegħi għax moħħi jilħaqli neħħejt il-frontieri tal-popli u ħtaftilhom ġidhom u bħal ġorf niżżilt l-islaten u idi bħalli kieku sabet bejta ħatfet ġid il-popli bħalma jiġbru l-bajt mitluq jinġbart l-art kollha bħalma ħadd ħarreġ minn ħajħ jew fetaħ munqaru u pespes. Forsi qatt ftaħret il-mannara kont mini għaċ-ċadbija, forsi l-munxar qatt qam għal min jaħdem bih, bħalli kieku l-ħatar jista' jħarrek lil min jerfgħu, jew l-asluġ lil dak li mhux tibiċċa għowda. Għalhekk qatt jibgħat is-Sid il-mulej tal-eżerċiti l-elubija f'simnietu u fi ġmien ħajħ jaqbadlu l-ħruq tan-nar. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Huma jkasbru mulej lill-poplu tiegħek u jaqsu lill-poplu ta' wirtek. Joqtlu l-armla lill-barrani u l-mewtjatu lill-iltima. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U jgħidu, ma jarax il-mulej, ma jintebaħx Alla ta' Ġakob. Ifmuwa intom nies boloħ fost il-poplu, nies bla moħħ, meta se tintebħu? Imkien? Forsi min għandu l-widnejn ma jismax, jew min sawwar l-għajnejn ma jarax, taħsbu li min iwiddeb l-ġnus ma jrażżanx, jew m'għandux jerf min jgħallem lill-bniedem? Il-mulej. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu,
għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu dawk kollha ta' qalb safja. Infaħrek, missier, sit is-sema u l-ard, għax dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Dawn il-ħwejjeġ bejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal infaħrek missier sit is-sema u l-ard għax inti dawn il-ħwejjeġ bejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier għax lilek hekk ogħġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Il-kelma tal-mulej. Fost il-figuri sbieħ li l-ħalliq tagħna fid-dinja mhumiex il-muntanji miksrin bis-silġ li tant jaġbuna lilna, speċjalment aħna li neqsim minnhom Malta u Għawdex. Laqas huma x-xmajjar, laqas huma l-għadajjar, laqas huma s-siġar għoljejn, imma hija figura, il-figura tal-om. Għalina uliet il-bnedmejn l-iktar figura illi lilna timpressjonana u ma nieqfu qatt tinġorruha f'qalbna hija l-figura tal-om. Għaliex il-figura tal-om lilna tatna l-ħajja. Aħna dak li aħna llum għax darba ssawwarna fil-ġuf tagħha, għax darba tħaddanna mas-sider tagħha, għax darba iltqajna mal-imħabba mingħajr kundizzjoni. Bħal-omna żgur ma jħobbna ħadd, għax l-om ma tagħmilx kundizzjonijiet. Allura meta aħna nimmeditaw it-talba tal-Ave Marija u wasalna fit-tieni parti fejn qegħdin naraw Qaddisa Marija Alla, l-erba li għaddieta minna Mater Dei Alla, titlu enormi, laqas biss nifilħu nimmeditaw Alla. Din xebba ta' Nazaret illi tagħti il-ħajja lill-Alla nnifsu. Ieħu l-intalla u jtiġġenera ġewwa ġufa l-ġuf safi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu lill-Alla nnifsu. Hawn opra ikbar minn din ma teżistejx. Lilla Alla xnejdula, itlob għalina, idħol għalina, aqbeż għalina, ftakar fina. F'liema mod, bliema maniera. Bl-istess maniera illi kienet taqbeż għalina umna l-Għażiża. Umna l-Għażiża attenta fuqna, speċjalment meta konna żgħar, meta tlaqna nimxu, meta kien hemm il-perikli ta' madwarna, il-bjar jgħattuhom biex ħadd ma jaqaġa fihom. Il-Verġini Marija tagħmel l-istess xogħol kif omna l-Għażiża għamlet magħna. Tindukrana, tieħu ħsiebna, meta naqgħu kienu jbossulna il-weġa li jkollna, tbosilna l-weġat li jkollna l-Verġini Marija, kienu jgħidulna mhux int weġġajt, jew weġġajt. Il-weġa tiegħek mhux fuq qiegħda u vera għax l-om iġollu ġieħ ta' kulħadd. U hekk tagħmel il-Verġini Marija. Bħala om tagħna fil-waqt li jgħidula jitlob għalina, erfa' ftejt mill-ġieħ ta' qalbna. Erfa' ftejt mill-miżerja tagħna. Xiex il-miżerja? Il-supervja, il-ħsibijiet firħa li jgħaddu minn moħħna. Ħsibna li niġru wara l-oġġetti tad-dinja donnu li aħna għalam. Kultant nistaġbu għax xi ħadd jagħlaq mit-sena ngħidu forsi naslu sehem. U mbagħad wara 110-120 fejn se mmorru. Eżis, hemmhekk irridu nitolbu għall-Verġini Marija biex lilna kontinwament tpoġġina fil-post li suppost inkunu. Fejn inkunu? Pellegrini. U il-pellegrin iġoll iktar li hu neċessarju miegħu ma jġorx tabijiet kbar.
Hawn fostna diversi Maltin, u hemm pellegrinaġġ twil, hemm min jagħmlu ta' 500 km u min jagħmlu ta' jismu il-pellegrinaġġ il-mixja ta' Santiago di Compostela, kien hemm ħafna ċinu Maltin li jagħmluh. Dawk jieħdu mill-inqas għax trid iġġorr il-ħaversek miegħek. Inqas ma tpoġġiġa fih iktar aħjar għax ħaġġor il-piżi. U hekk ukoll aħna bħala pellegrini. Jekk aħna pellegrini veru nemmnu l aħna pellegrini, nġorru mill-inqas piżijiet, affarijiet li m'għandniex bżonn, nġorru dak li hu neċessarju. U n-neċessarju x'inhu huma l-valuri tal-qalb eżis, it-tjubija, il-ħlewa, il-kelma tal-Vanġelu, il-Vanġelu. Kemm għandna bżonn nġorruh mhux bħala ktejjeb imma bħala kontenut ġo qalbna. Lill-Verġini Marija nitolbuha mhux b'ħafna tpaċ pejġ. Jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu San Mattew, intom titolbu toħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għalihom li iktar ma jgħidu aktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbu intom. Issa l-Kunċilju Vatikan it-tieni aħna nistgħu ngħidu ma nistax immur għand Ġesu direttament iva nistgħu wkoll. Imma l-Verġini Marija għandha qalb ta' u qalb li lilna tifhimna u li l-iktar nirrelataw magħha. Aħna meta kien hemm il-missier tagħna d-dar, l-om tagħna d-dar, fejn l-om konna mmorru u bqajna mmorru, mhux għax jibdu noqsu lill-missierna, imma x'kunu nħossnu mill-qowejn u mifhumejn iktar mill-qalb tagħhom. Allura lill-Verġini Marija nitolbu ngħidu li tlob għalina għaliex aħna fraġli bħal ġarar tal-fuħħar, itlob fuqna il-barka u l-ħniena ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Itlob għalina sabiex bħalek aħna nħadnu lill-ibnek u hu jitlaħħam fina u jinkarna fina. Attenti qegħdin ngħidu itlob għalina mhux itlob għalija. Għaliex qegħdin bħal missierna li inti fis-smewiet itlob għalina midinbejn, itlob għalina. Aħwa. Għalhekk hawnhekk fil-bidu tal-qudies aħna nfakru kontinwament hemm diversi fostna li għandhom bżonn it-talb għax huma morda, diversi li qalbhom maqtuwa. Aħna mhux jien ninsa li jien u niftakar li jien aħwa mal-oħrajn. Isimgħu it-talba sabiħa illi jagħmlilha Sant'Antnin ta' Padova u nikkonkludu. O Sinjura tagħna tama waħdanija, aħna nitolbuk dawwa l-ħsieb tagħna bil-ġmiel tal-grazzja tiegħek. Saffi ir-ruħ tagħna bil-bjuda tas-safa tiegħek. Sakkan il-qlub tagħna bil-ħerqa taż-żjara tiegħek. Id-duwa tal-ħnina tiegħek tfejja il-ġrieħi tad-dnub. Hekk nistgħu naslu għall-festa ta' dejjem bil-għajnuna ta' dak li rid jitwielet minnek u Verġini Glorjuża. Lilu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-wifqa u l-resqu it-talbiet tagħna. Missier Qaddejs aħna niġu f'dawn l-14 konxji mill-fraġilità, mill-limti tagħna, mid-dnubiet tagħna u nixtiequ nissaffew, nippurifikaw bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddejs tiegħek lilna nfusna ħalli nkunu daw tal-art u ħmira għall-oħrajn u melħ għall-oħrajn biex nagħtu toma. Tina l-grazzja mulej illi nħaddnu il-Vanġelu tiegħek inkunu ċkejkni kif orejtna fil-Vanġelu tal-lum ħallu waslu il-preżenza tiegħek lill-oħrajn nitolbu. Neżana mill-fruwat tad-dinja, mill-ġiri wara l-ġejt tad-dinja, wara l-karririżmu, wara t-titli, wara l-konkwist li nafu li kollha se jgħaddu. Fakkarna illi aħna pellegrini biex nġorru biss dak li hu neċessarju fil-qalb tagħna. Nitolbu. Tina l-grazzja li npoġġu lilna nfusna fi-skiet ningħalqu fil-kamra ta' ġewwanet u hemmhekk nitkellmu mal-Om tagħna tas-sema u nitolbuha dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Nitolbu. Għal-morda kollha tagħna, għal dawk li għaddejjin mid-diffikultajiet, għal dawk li tilfu l xi ħadd ta' żejs daw l-aħħar ġranet u ġimgħat biex il-Verġini Marija tfejjaq l-uġieħ u l-vojt tal-qalb tagħhom. Nitolbu għal dawk li qegħdin jistennew x'intervent mediku, tolbu għal dik il-persuna li dalgħodu għandha intervent daqsxejn delikat Mater Dei.
niftakru fl-anzjani kollha tagħna f'dawk kollha li huma għajjenin u għaddejjin mid-diffikultajiet tal-ħajja, ftakru f'xi ħadd għażiż li talabkom tiftakru fih f'dawn il-mumenti. Bil-qalb fil-waqt li nitfgħu l-ħarsa tagħna fuq il-wiċċ sabiħ tal-Madonna f'dal-kwadru mirakulus u ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midin bejt issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Jitolbuhu biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-ġid li niksbu mill-offerti li ġibnielek mulej, niġġeddu u nimxu l-qudiem fi triq tas-sema, aħna u mexjin flimkien mal-Verġni Marija mit-triq tal-imħabba safja biex jistuqilna naslu ħanitennew bil-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajr u nollu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni fġieħ il-Verġni Mqazza Marija, kollha ġmiel fit-tnissil tagħha, għax ħielsa minn kull teba ta' dnub tan-nisel, tiddi imżejna bid-dija tal-grazzi tiegħek, kollha ġmiel għas-safa tax-xbubitha fit-twelid lill-ibnek id-dija tas-seb tiegħek li ġie fid-dinja bħala feddej tagħna u sarħuna. Kollha ġmiel fil-passjoni ta' ibnek imżejna bid-demm li xerret għalina, ħarufa ġwejda tissieħeb fil-passjoni tal-ħaruf ġwejjed tagħha u mogħtija dmir ġdid bħala omm il-bnedmin kollha. Kollha ġmiel fil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet u miegħu is-saltan fil-glorja tas-sema, imsieħba miegħu fir-rebħa li jagħmel fuq il-mewt u d-dnub. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek ifaħru l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbierek Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad dil-ħaj, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi fuq is-salib. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mew tiegħek mulej xandru bil-fer il-qawmin tiegħek nistennewk samma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xoġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Mitċokol tagħna nitolbu lej l-Ispiritu u s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna Giuseppe u Carmenu Sammut illi daħlu jistriħu fis-slim tiegħek int li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Milli kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Giuseppe mal-Apostli mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjem nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu li ben ta' Alla s-salvazzjoni tagħna missierna. Qaddis ismu. Kulli trid. Ħobżna ta' kuljum. Għalma nafru lil min ħati għalina. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem midnu imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Ħallini qatt nifiret minnek. Danu il-ħaruf tal-la. Danu li jnekki jid-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej.
O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Għal-murda u għal dak li għandhom bżonn l-għajnuna tal-Verġni Marija. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, itlob għalim, nitolbu. Għati dejjem kull għajnuna mulej lil dawk li titma bil-misteri qaddisa. Għatijom li jimxu dejjem fit-triq tal-ġustizzja, lilhom illi tajtom lil Verġni mqazza Marija kollha ġmiel għax imżejna b'kull virtu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.